L-istudji juru li aktar ma nkunu mdawra bil-kodba, aktar nitħajru naqraw. Kien għalhekk li l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu nidiet il-programm Aqra kemm tiflaħ li permezz tiegħu kull klassi issa jista' jkollha librerija ċkejkna. L-Aqra kemm tiflaħ huwa programm fost ħafna programmi u skemi mmexxija mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu fejn l-għan ewlieni tiegħu jkompli jsaħħaħ il-libreriji tal-klassijiet fl-iskejjel primarji u wkoll medji tal-Istat. Fil-fatt, fl-iskejjel primarji bis-saħħa tal-programm Aqra kemm tiflaħ kull klassi qed tiġi attrezzata tal-inqas 100 ktieb fejn 50 bil-Malti u 50 bl-Ingliż, kodba sbieħ, interessanti u ta' kwalità għolja li jappellaw lill-istudenti. Dawn il-kodba jintużaw fil-klassi u kif ukoll jiġu mislufa lill-istudenti biex jaqraw jew jiġu moqrija lilhom id-dar. Fil-fatt, mill-2015, minn meta beda jopera dan il-programm sa llum ġifieri, tqassmu il-fuq minn 94,000 ktieb fejn 47,000 ktieb kienu bil-Malti u 47,000 ktieb kienu bl-Ingliż. Biex inkomplu kemm jista' jkun navviċinaw l-istudenti tal-ktieb u ninkoraġġixxuhom biex ikomplu jaqraw għal gost, inkomplu nrawmu l-imħabba lejn il-qari. Kull ktieb li qed jingħata parti mill-programm tal-Aqra kemm tiflaħ qed jiġi livellat. Fil-fatt nużaw sistema ta' livellar skont kriterji internazzjonali ta' qari. Ġifieri kull librerija tal-klassi qed nipprovdu firxa ta' kodba ta' livelli differenti. Għal daqstant qed nassiguraw li nilħqu dawk l-istudenti li qegħdin f'livelli differenti u għal daqstant ukoll l-istudent jista' jimxi bil-pass tiegħu u l-esperjenza ta' qari tkun esperjenza ta' gost mhux taqtih il-qalb. Ġeneralment l-għalliema jkunu jafu il-livell tal-istudent imma f'każ f'ċertu ċirkostanzi, pereżempju student jidħol f'nofs is-sena skolastika jkunu jixtiequ jafu il-livell tiegħu aħna bħala aġenzija nipprovdu l-arbil tal-qari, reading running records, kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż fejn hija għodda xjentifika u permezz ta' din l-għodda l-għalliema tkun tista' ssib il-livell tal-istudent jew studenta. Apparti minn hekk l-istudent din l-għodda tinvolvi test qasir fejn l-istudent jaqra test u apparti minn hekk ukoll jiġi mistoqsi xi mistoqsijiet rigward it-test li l-istudent jaqra u skont l-iżbalji li jieħu skont l-iżbalji n-numru ta' żbalji tkun taf l-għalliema f'liema livell qiegħed l-istudent jew l-istudenta. Apparti li qed ngħaddu il-kodba fil-libreriji tal-klassijiet, it-tim tal-Aqra kemm tiflaħ ukoll qed jipproduċi attivitajiet kemm li jinvolvu logħob interattiv kif ukoll xi materjal stampat għal kull ktieb li qed jingħata fil-librerija tal-klassi biex bekk l-esperjenza ta' qari tkun waħda aktar pjaċevoli u ta' gost. Fil-fatt l-istudent jista' jippermettulu dan l-attivitajiet li jaħdem waħdu u kif ukoll dak il-mod jimxi bil-pass tiegħu. Kif nafu l-qari hija abilità importanti ħafna, speċjalment f'dan is-seklu, hija naħseb il-bażi ta' kollox għal daqstant importanti li nrawmu l-imħabba lejn il-qari fost it-tfal u kif nafu biex jirnexxu importanti wkoll li jkunu esposti kemm ukoll għat-teknoloġija, e-books, eċċetera, manka għal ktieb li għandu diversi vantaġġi apparti it-teknoloġija li wieħed ikollu l-ktieb f'idejh. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol,
u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.